nibdew bil-vlog tagħna il-15-il episodju illum il-21 ta' April tal-2021. Nilqakom miegħi għal dal-boħra Mario Fenech, founder u CEO tad-Daforte Real Estate. Jiena bħalma dejjem nibdew ngħid m'iniex avukat, m'iniex notar, m'iniex perit, jien aġent professjonali tal-proprjetà, inni kważi 40 sena, intħajt ma' diversi każi u sitwazzjonijiet, u nistieden kulħadd li jibgħatli xi problemi, xi sitwazzjonijiet, xi kummenti li jista' jkollu fuq il-proprjetà fuq da' suġġett. U jiena mill-esperjenza li għandi nagħti l-opinjoni tiegħi kif bniedem jista' jew jsolvi l-problema jew inkella nfisser dik is-sitwazzjoni x'inhi. Passoltu vera lil-ġimgħa l-oħra għamilt 3 mistoqsijiet, però għandna preparati illum 2 mistoqsijiet. Però qabel ma nibdihom nixtieq ningrazzjakom ukoll għall-feedback enormi u għall-kummenti sbieħ kemm li tibatuli personali. Alright, fuq il-WhatsApp tiegħi, fuq il-Facebook page tiegħi personali. U anka fuq tal-kumpanija, grazzi, tamlunna ħafna koraġġ, tamilli ħafna koraġġ illi nkompli bihom daw, l-idea bħalma dejjem ngħid ġibta minn fuq il-programm Espresso li bħalissa qed nidher kull nhar ta' ħamis, kalla jrid għada xi l-11-11 u nofs inkun qiegħed live fuq il-programm Espresso ma' Wayne Aquilina fuq is-Super One. Fejemmek ikonna l-istess sitwazzjonijiet u naddi il-kummenti tiegħi fuq dal-każijiet. Nistidinkom ukoll għal min jixtieq jara episodi ta' qabel dan, edin ukoll fuq il-YouTube channel ta' Daforte Real Estate. Alright, u hemmhekk għandek subsection jismu vlogs u tista' tara l-14-il vlog li diġà għamilna u hekk alla jrid intellgħu dal-vlog biex jagħmel il-15-il wieħed. Issibu wkoll il-vlogs però mhux kollha fuq il-YouTube channel tiegħi personali. Hemmhekk minn għalija mis-Six Slim. Mis-Six Slim hemm il-vlogs kollha u ssibu xi films oħrajn illi jiena għandi d-delizzji, id-delizzji waħda wieħed mid-delizzji tiegħi huwa li nirreġta' fuq it-television jew fuq xi film xejn ta' barra minn hawn, ta' jiġifieri taħsbux illi qed taraw xi Richard Gere jew delizzju, jiena kont ħadd xi courses u joġobni. Bella, ħanibdew bl-ewwel mistoqsija u l-ewwel mistoqsija qiegħda tkompli mill-mistoqsija tal-ġimgħa l-oħra fejn kien hemm Sinjur kellu query fuq il-komun għax il-komun tal-flat qed jixtrih indivis u tal-garaġijiet qed jixtrih bid-dritt ta' użu. U l-istess sinjur raġa' bagħat li din. Qabel ma nasal biex nibda l-konvenju, jista' issir titini garanzija fi klawsola bin-notar li jekk il-proprjetà ma tkunx ma dak li nkun nixtieq, inwaqqa' l-konvenju u jien nieħu d-depożitu lura kif nitħallas għall-flus li jien nkun infaqt, riċerki, eċċetra.
għax jien meta nixtri proprjetà nixtieq li nkun xtrajta. Bil-patt u l-kondizjoni li nkun nista' nwaqa' u nibni flezz skont kemm il-sular tieni l-liġi. Kif ukoll ma rridx li jkun hemm biċċa minn din l-art fejn ma nistax nibni fuqha. Il-ħabib tagħna ngħidlu hekk. Waħda mill-affarijiet li jsiru qabel ma trasferixxi l-proprjetà huwa dak il-famuża kelma ngħidulu konveni. Bl-Ingliż ngħidulu promise of sale. Taqleb mill-Ingliż għal Malti tiġi weda ta' trasferiment, weda ta' beħ, promise of sale. U dal-promise of sale dal-konvenju u kienu miktub. Min qed ibih, min qed jixtri, fuq xiex qed nitkellmu, all right, u l-kundizzjonijiet ta' trasferiment. Jiġifieri wieħed qed iwieħed li jixtri suġġett għal dal-kundizzjonijiet u l-ieħor qed iwieħed li jbih suġġett għall-istess kondizzjonijiet li huma t-tnejn qegħdin jaqblu. Mela, ħa nibdew mid-depożitu lura, tieħu depożitu lura. Depożiti jiġu nitkellmu dal-boħra iktar fid-dettall jeżistu tnejn. Depożitu akkont li huma l-maġġoranza tal-konvejni li jsiru llum, anzi fil-fatt huwa default jiġifieri jekk ma tgħidlux in-notar, id-depożitu li jsir ikun parti mill-prezz. Però jeżisti depożitu ieħor ngħidulu depożitu kapparra. U ġeneralment depożitu kapparra tispeċifikah. Notar id-depożitu ħajkun kapparra ta' mhux depożitu akkont għax huma żewġ depożiti totalment differenti. U din nispjegawha fiq hekk għal jrid bħallum ġimgħa. Iss. Ġeneralment kull depożitu, speċjalment dak depożitu akkont għax huwa parti mill-prezz, mhux il-każ fid-depożitu kapparra, għax id-depożitu kapparra huwa totalment differenti u nispjegawha bħallum ġimgħa di. Depożitu akkont ġeneralment mhux bil-fors u mhux dejjem skont il-ftehim imma on default jiġifieri s-soltu id-depożitu iżommu in-notar. Jiġifieri s-sit ikkommetta ruħu bil-flus ukoll u mhux bil-paroli biss u bil-firem. Però dawk il-flus qed iżommhom in-notar għax at the end of the day dawk il-flus mhumiex ta' min qed ibih. Biex il-flus ikunu tiegħek titbih, tittamel it-trasferiment. Jiġifieri bl-ikbar rispett kollu meta sit qed jitlob id-depożitu li jrid iżommu, all right? Jiena għalija vera illi bil-liġi hekk jinqala xi ħaġa jrid jirritornaħ. Però kemm hu iktar faċli meta jirritornaħ in-nutar għax huwa bniedem neutrali huwa rappreżentant tal-gvern, ġinżix nutar huwa rappreżentant tal-gvern. Nutar ma jieħux sides, ma jżommx la mas-sit u laqqas ma l-klient tiegħu, tajdel x-klient tiegħu, għax min qed jixtri għandu dritt li jagħżel in-nutar ta' fiduċja tiegħu. Meta ngħid in-nutar ta' fiduċja tiegħu ma jfissirx li hawn nutar li musu li m'għandekx tafdhom taħx. Nutar li m'għandekx tafdaħ. Illum kien hawn nutar ma għandekx tafdaħ għax inqabad u ħadulu l-warrant. Però kultant ħossok komdu li tuża nutar partikolari għax forsi għamilt testament għadu, għax forsi ġieli xtrajt minn għandu, għarraj, meta xtrajt użajt lilu, jew meta bed użajt lilu, għarraj, jew biex għamilt affarijiet żgħar, donazzjoni, iġini, għarraj, użajt li, allora għandek ċertu background, ċertu rapport miegħu. Il-konvenju qed tiftiem il-kondizjonijiet. Issa, jekk da s-sinjur, il-kondizjoni kienet illi suġġett
illi joħorġu l-permessi għal-flettijiet għal-erba solari u penthouse, il-trasferimenti sir jekk suġġett jekk il-permessi joħorġu. Jekk inti tagħmel subject u permit ġifieri qed tobbliga ruħek illi pereżempju fi żmien xahar milli tiffirma il-konvenju, inti għandek tapplika għall-permessi. U il-kuntratt isir jekk il-permessi joħorġu. X'fejn tagħmel dik il-kondizzjoni, kondizzjoni li nkun nixtieq qed jgħid ukoll ma jkunx hemm biċċa minn din l-art fejn jien ma nistax nibri fuq. Jekk inti iżżomm dik il-kondizzjoni, jekk inti qabel ma mor tant innutar għamilt il-homework tiegħek tajjeb, jekk inti qed tixtri għan negozju ġifieri biex twaqqa' jew biex tibni, all right? Int qabel ma tagħmel konvenju, mor tant perit, all right? Għallek il-perit din qiegħda pereżempju f'sezzjoni ta' terrace houses jew flettijiet, hawnhekk tista' tibni 4 plus 1 jew 5 plus 1. Il-perit minn naqra anke jħares lejata jikkalkula lek biwiet ukoll kemm joħorġu appartamenti u inti għandek idea ċara għal xi ġdieħel. Tal-ħowwerk għandu jsir għax inti m'għandek l-ebda dritt anzi tkun tostu egoist jekk inti taqbad l-ewwel tidħol għall-konvenju. Irbatt is-sit għax irbattu għax meta tagħmel ċertu kondizzjonijiet bħal daw isek is-sit marbut. U inti m'intix marbut. Is-sit toriħ illi għamilt ċertu homework biex jaċċettalek kondizzjoni li joħroġ il-permess jew kondizzjoni li joħorġu 10 flettijiet ha. Jekk it-sit jaċċetta u n-notar jikdbu jew tikdbu fuq il-konvenju u tiffirmaw għalih, jekk dak li qed iwedek is-sit, jekk dak li ftehmtu ma jistax isir, awtomatikament jaqa' il-konvenju u hekk jaqa' il-konvenju kull depożitu akkont li sar irid jarġa' jirritorna ruħu lill-kompratur, lil min qed jixtri. Mhux ovvja, jekk ma jistax itik dak li wiedek, kif il-flus ma doħodhomx lura. U però importanti illi inti tagħmel aw ġew qed narġa' l-kamera jiena iċċekkjajt għallum ta' ħanara naqra. Ma nafx issa tajba hekk. Nisperaw li tajba hekk. Skużawni l-aħwa. Skużawni mhux soltu. Ma jidhirlix li bdilt xi settings. Hekk tista' formani ġew hekk il-kamera ix-tajba. U naqra paċenzja. Mela, jekk inti dak li ktibt ma jistax itjulek, jekk inti s-sit aċċetta l-fatt ta' dik il-kondizzjoni, ix hi l-kondizzjoni, basta within the law, ma tistax tgħidlu kondizzjoni illi jekk ma joħroġx il-permess taqtalek subajk iż-żgħir, dik kontra l-liġi, ma tistax tagħmel klawsoli kontra l-liġi biex nessaġera ta' jiġifieri. Jekk il-kondizzjoni li tagħmlu huma within the law, jiġifieri mhux qed tiksel l-ibda liġijiet. U ġiex partijiet jiftehmu, allura il-konvenju huwa validu. Issa, jekk dak li wiegħed u jekk dak li promissjajt inti li ħad ixtri, all right? Ma jistgħux isiru mhux ovvja li għall-konvenju. Issa, però ma tistax tgħidlu għamilt il-konvenju. Issa raġa dar li ta'. Sikur ma tistax tagħmilhom daw l-affarijiet. Sewwa. Mela irbatt is-sit. Irbatt is-sit, int kont galantom biżde irbattu xi sitt xhur jew disa' xhur għax subject u permit, mhux ta' tagħmlu għal tliet xhur, biss għandek xahar u tkun faste, xahar biex toħroġ il-pjanti.
sakemm tilħaq tapplika. Alright? U semmejt li l-ispejjeż hemm riċerki, l-ispejjeż mhux riċerki biss, l-ispejjeż jekk inti qed applika l-permess. Alright? Titħallas il-Planning Authority. Dawk m'għandekx dritt tal-jom. Alright, m'għandekx dritt tal-jom huwa riskju tiegħek il-purchaser. Missek għamilt il-homework tajjeb u riċerki. Ma jkollokx riċerki, għax ir-riċerki jsiru. Alright? Wara ftit qabel, forsi xahar qabel il-kuntratt. U ġeneralment sa xahar qabel il-kuntratt, xahar tliet ġimgħat qabel il-kuntratt, in-notar ikun jaf jekk it-tnejli intkom dak li wettu tistgħu iżommuh. U mbagħad jibda r-riċerki n-notar u ejju għar-riċerki jistgħu tellgħu flus kbar. Riċerki jistgħu tellgħu eluf kbar tal-ilu jista' jkunu biss ftit mijiet. Skont min qed ibgħilek, jekk dak li jbgħilek jinnegozja ħafna fil-bini. Alright? U ġeneralment meta jkun negozjant kbir tal-bini u nagħmlu konvenju, aħna l-aġenti ngħidulu ħabib tagħna, riċerki mingħand min. Għajdana mhux sa tordna r-riċerki tiegħu da mill-ġdid billi nsinwa, tara min għandu l-aħħar riċerki, alright, u inti tagħmel update mill-aħħar riċerki. Inkella ir-riċerki jiġu jiswew iktar mill-post. Eluf. Eluf kbar ta' euros. Meta jkun negozjant kbir tal-bini anka hu jgħidlek ara r-riċerki qiegħdin għand tittali notar. Jgħid in-notar qed ir-riċerki qiegħdin għand tittalu notar. U jgħid li tali notar biex jgħaddihom lil notar il-ġdid. Ħalli mbagħad kemm isir update. Alright? U inti tħallas tal-update. U ġarment l-update kun mill-aħħar kontrat li jkun għamelu. Għax biex tagħmel kontrat speċjalment fejn jidħol il-bank. Alright, titgħamel update sal-ġurnata ta' qabel biex hekk jidħol xi mandat sekwestru jew xi dejn ġdid. Kulħadd ikun informat, in-notar ikun informat, l-avukat tal-bank ikun informat. U kollox ikun informat. Tħabbilx rasek, ħabib tagħna. Hekk l-affarijiet tagħmilhom bil-ftehim u mingħajr erq u b'intenzjonijiet tajba, m'għandekx problemi u m'hemm spejjeż żejda. Kull ma għandek spejjeż jekk jaqal konvenju, inti obbligat tħallas in-notar tal-konvenju u dak għar-riskju tiegħek. Għar-riskju tiegħek inti qabbadtu n-notar. Il-liġi t-tik id-dritt li tażel notar. Mela inti titoħseb il-kont tan-notar. Alright? Dak li qed jixtri għalkemm, sakemm ma jkunx hemm ftehim ieħor. Għaġġieli kien hemm ftehim, pereżempju, lin-notar. Wara rieda li ħa ngħid issa, lin-notar l-ispejjeż tan-notar irid jħossibhom il-vendetur min qed ibih. Daw huma każi rarissimi. Jiġifieri tiġux fuqhom u ħankun sinċir, kif kien il-ventitur u tiġi tgħidli ara nixtri ta, però titħallas lin-notar int. Ngħidlek bib konna u mija nibqgħu ħabib. Il-liġi tgħidlek inti għandek dritt tagħżel in-notar, jien issa nissuġġerilek tagħżel it-tali notar għax forsi għandu r-riċerki lesti, alright, però l-liġi tik id-dritt bħala kompratur. Li inti tagħżel in-notar dak li trid int, però titħallsu int. Għax in-notar barra l-boll. Alright, u r-riċerki irid jitħallasu. U llum taf kemm se jitħallas in-notar. Il-notar llum, alright, għandhom il-website tagħhom, hemm calculator apposta jista' joda il-pubbliku kollu u jista' jagħmel il-kont kemm se jiġi tan-notar. Jiġifieri dispiċċat qabel kulħadd jagħmel il-prezz kif jixtiequ, vera għandu dritt il-notar illi għalkemm għandu l-calculator jista' jgħidlek jiena jien naf irrid nofs il-prezz għandu kull dritt, però dak għax irrid hu
mhux obbligat. Alright? Però hemm il-calculator, alright, u n-nutara jiftehmu wkoll bejniethom illi jimxu magħhom dan l-affarijiet. Ħalli ma jkunx hemm dal-irkantijiet. Dal-irkantijiet. Mela, għamel homework tajjeb qabel ma tur għand il notar. Jekk hemm bżonn għamel meeting man-notar personali u tista' tiddraftja konvenju jekk trid. Tista' tgħid in-notar jiddrafti għalek konvenju bil-kondizzjonijiet li tixtieq. Tibgħat kopja lill-venditur aħna ġeneralment il-kumpaniji l-kbar, dawk id-developers li jibnu blokki naqra sostanzjali, ġeneralment ikollhom konvenju ippreparat lest ħalqan ir-raġuni hija di. Għax jekk jagħtu kondizzjoni lilek, l-istess kondizzjoni li tidu għall-kumplament tal-blokk. Il-kumplament allura jagħmlu jiddraftjaw konvenju huma għand in-nutur tagħhom. U meta jbijaw post, jbijaw post u inti tuża in-nutur tiegħek, jibgħatlek kopja ta' dak draft, ġeneralment informat li jista' jeditjat bil-computer, alright? Għand in-nutar tiegħek, ħalli n-nutar importanti irid iżomm l-istess kundizzjonijiet. Ġeneralment l-unika kondizzjonijiet li ħajinbidlu huma kondizzjonijiet ta' ħlas, jiġifieri jekk intix ħadħu bank loan, alright? Jekk intix ħad ixtrih minn flusek, jiġifieri ħad tagħmilu check jew bank draft, alright? Il-post, id-differenza, hekk mhux flat 2, flat 1, flat 7, il-mezonet, xi garax, il-pija, u l-ismijiet, u minna t-ixtri. Il-pija, ma jidilli li li t-imbidel ġej. Jekk jikun hemm xi aġent, t-tinstalli klausola ta' aġent, tal-aġent, ġeneralment kull aħħar klausola, u temenda ruħa id-data għal-kontrat jiġifieri. It-tul ta' żmien kemm hu validu dal-konvenju, pereżempju, il-konvenju validu għal 6 xhur mill-lum. Ora, u ġeneralment ma ngħidux 6 xhur, nikdbu id-data eżatta. U jkun hemm kundizzjoni ora jekk inti se tuża il-bank ġiri jagħmlulek il-kondizzjoni ta' sanction letter. Jiġifieri. Il-konvenju vera għal 9 xhur, però u subject to bank loan, però sit mhux se jistenna 9 xhur biex intajdu l-bank ma tenix. Ħajorbtok pereżempju fi żmien 12-il ġimgħa. 8 ġimgħat skont kemm tiftehmu bħalissa bi 12-il ġimgħa mixin, u ħabba biċċa xogħol tal-COVID għax il-bank qed jiedu iktar ħin. Tiet il-bank irid jissupplixxik b'sanction letter. Issa, jew sanction letter, jew refuse letter, ma tistax tmur bil-paroli, bil-paroli, għax dik hemm każ. Dik hemm każ, ara ma taħsibx. Tajt jiena ħan fotti jiena ħan. Ħan għajdu subject to bank loan u mbagħad ngħidu rrid minn ġimgħat jew 12-il ġimgħa. U mbagħad jum inqabel ngħidu ma tanix il-bank ta' le. L-affarijiet mhux hekk inħadmu ħbieb. Jekk il-bank mhux sajtik, tajt il-bank jagħmillek ittra tal-bank iffirmata fejn il-bank jgħid li ma jistax jtik is-sanction letter. U hekk inti taħseb ħadmu l-anċi bank manager u tajdlu ktibi li jekk, please. U ħajdlek iva insija, kelli kasek ukoll. Alright, fejn dar joħroġ minn konvenju, alright, ma nagħti il-manager, għalhom li refuse letter, refuse of loan letter, please. Allora mlek refuse of loan letter. Allora li jek x'in trid ejja u intik il-lon. Tikkwalifika l-lon u ma ħareġilux u kellu jidħol għall-kontratt bil-fors dik il-kelma li kolli ngħid. Kellu jidħol għall-kontratt bil-fors. Jiġifieri jekk taħsbu li daw l-affarijiet tista' tilabbihom, you are definitely wrong. Mela, għamel homework tajjeb. Burant 20 perit hekk hemm bżonn jekk inti ħadd ixtri għan-negozju dil-art. Alright?
minn qed tixtriha biex jidħol joqgħod fiha, il-perit m'hemm bżonn tagħmlu qabel il-konvenju, speċjalment jekk qed tuża l-bank. U anke jekk m'int tuża l-bank, jekk tikteb klawsola li l-proprjetà hija mibnija skont is-sena u l-liġi, skont is-sena u l-liġi u li hemm il-permessi adekwati li tikkonforma mal-proprjetà li hemm, inti il-perit tista' tieħdu wara li tagħmel konvenju. Għax żammejt klawsola illi inti qed torbod is-sit illi dal-post nixtrih suġġett li hemm il-permessi permessi adekwati li għandu x'jaqsu huma l-proprjetà li l-permessi u l-proprjetà mibnija huma l-istess u li l-pros mibni skont is-sena il-liġi u l-arti. All right, importanti, ġifieri jekk għandek ix-xibka tidher kullimkien għadu xiel da u da isib li l-perit il-konkos tas-saqaf intuża konkos tal-art flok tas-saqaf għas-saqaf. Dak mhux bibni skont is-sena u l-arti. All right? U għandek dritt toħroġ mill-konvenju. Għax mhux mibni skont is-sena u l-arti. All right? Però hemmhekk nitlu ftar komplikazzjonijiet and we can open a can of worms, all right? Għax imbagħad iġib perit ieħor l-oħra ġib perit u jiċċekkja u sabodala mhux dak ilu mibni 20 sena qatt ma waqa' u biex sajqa issa. It's not the point. The point huwa li inti għandek klawsola li inti qed tixtri skont il-liġi, skont il-permessi adekwati, all right? U skont is-sena u l-arti jiġifieri kollox fih is-sena u l-arti tagħha hemm tal-art tuża mod, is-singlu hekk u d-dobblu hekk u l-għoli tal-kamra qed tkun daqshekk, jiġifieri ara ma taħsibx li hemm xi wej illi jekk hemm gażiba. All right. La darba ħa tagħmel il-homework sew id-difetti iż-żejt żgur sa jitla fuq l-ilma. Kemm fl-istruttura u n-notar importanti l-aħwa di, in-notar mhux obbligat jiċċekkja permessi, dak mhux xogħol in-notar. Kelli każ illum bena garax. All right, qed jippretendi. All right, is-sit qed jippretendi li n-notar imur iġib kopja tal-permessi. In-notar ma jidħolx la fil-permessi, la fil-pjanti u laqqas fl-istruttura. Jiġifieri jekk hix mibnija skont is-sena u l-arti. Dak huma xogħol ta' perit u perit tal-li jagħmel xogħlu irid jitħallas. Għajdina problem oħra, kulħadd jaħseb illi llum tista' tieħu servizz għaw ħafna nies jiddispjaċini ngħid, all right, bl-egoizmu kollu jippretendu li jieħdu servizz u għax ma waslux għall-lan tagħhom. Da servizz irridux b'xejn. Jista' jmort ġo ristorant, ordnajt platt qatt ma doqtu, mo ġobnix u nippretendi ma rridx inħallsu. Ifhimni, guys, ma nagħmlux ċuċati. All right? Daw l-affarijiet ma jsirux. U tiskanta vera tisiru u tiskanta hawn minn ma jistix għax jiena bl-ikbar rispett kollu nistieħu. Qabbad perit. Daġi, qabbad perit ġibtu on site u żajtu si hawn off sa tgħin minn ħe u tippretendi li ma tħallsux. Tippretendi li ma tħallsux. Jiena ma inaċċettabbli. Vera għandek kull dritt li jekk ġib perit u jiena ninsisti li tagħmluha dik. La ġib perit u qed ħallsu, all right? Titolbu r-rapport tiegħu bil-miktub. Għax mill-paroli għal-fatti jistgħu jiġru ħafna affarijiet. Tista' ifhemek fimtu ħażin inti, all right? Assumejt xi ħaġa meta tkun bil-miktub ma jmerih ħadd. Klif bnidem professjonali bħalu jekk hemm fejn tmeri ġeneralment ma jkunx hemm, speċjalment meta titloba bil-miktub. Dan bħalma tiġi għandi, all right?
ċempilli ta' għdemara jara d-darti għaj, kem taħseb li t-iswa li, kem taħseb li t-iswa. U t-tieħ kalkolu fuq fuq. U mbagħad ċempilli xi avukat u jgħidli Mario għamilli valuation għal qorti please, bil-miktub. Fil-fatt, valuation hekk mur nara. All right, mhux bil-miktub. Ġarmet laqgħet ċarġaw xejn, litteralment. Ma niċċarġaw xejn, basta ndaħluha fil-kotba tagħna. Però ktit tobili bil-miktub, yes, there is a fee, all right, there is a fee, and if you're not willing to pay it, if you tix tlesti tħallasa, aħna ma noħorġuwiex. Issa terbaħ xil-kawża u titlif xil-kawża bl-ikbar risset kollu lej kulħadd. Lilna ma jinteressanix. Inti ġejt għandna biex toħu servizz, tajnijulek, dak li nippretendu li nitħallsu, all right, bl-ebda kundizzjoni. Min qed jismana jgħid mhux ovvja, mhux ovvja, mhux ovvja. Imma xejn mhu ovvju, oqgħdu fuq il-kelma tiegħi, xejn mhu ovvju. Mela, għattini mistoqsiex diġà ddit nofsija. Tajba di. Għamilt konvenju ta' garax. U l-ammont ta' karti u formoli li kelli nimla, kont qis disen ix-xiex il-lokanda. Jien żmien ilu kont xrajt proprjetà, imma l-proċess kien totalment differenti. U aktar faċli. Dan hemm bżonn li l-affarijiet jiġu komplikati b'dan il-mod. Għandek raġun, my friend. Għandek ejjuwa. Jien niftakar meta l-kontratti kienu jsiru bl-idej, niftakar. Ma kontx għadni aġent. Niftakar kienu jsiru bl-idej u l-konvej. U l-kopji kienu jiġu kopjati bl-idej għax fotokopis. Ma kienux jeżistu taj li kemm minn xieħ maru. Però niftakarhom daw, niftakarhom. Il-kopji kienu jsiru bl-idej, jiġifieri jikkopja dak li hemm miktub biex ikollu kopja. Alright tal-oriġinal. U n-nutar jittimbra fuq li hija vera kopja. Allum għandna l-arti ta' tal-fotokopis u ġiex sekondi jagħmellek nofsu żana kopji. Ejwa, l-affarijiet inbidlu, iż-żmien inbidel. U l-kaġun tal-li l-affarijiet inbidlu mhumiex ħlief li ġibnihom aħna mhux int jew jien ta. Kulħadd ħanitlu f'dal-karti li qed tajt int u vera huwa vera għax kważi kważi anke jien niddejja. Ħa nitkellem aġent. Illum obbligat jien bil-liġi. U bl-FIAU, issa, taj, ma naħsibx li għataw, mux persuna ta' għas kelb li ma jafx minn u madal FIAU. Għaj daw għed inkollu fuq il-gazzetti, money laundering u money laundering law u di kolem, u ma għadux niftu dal-paragrafu u xman nispiċċaw għat. L-FIAU, all right, tikkmandana li jenna, u għahna responsabli personali. Biex inkunu nafu jew niġbdu l-informazzjoni mingħand min qed jixtri u mingħand min qed ibih, minn fejn ġab il-flus, kif qalaħħom, jekk hux bwirt, jekk hux sa jħallas bil-bank, jekk hux sa jħallas biċ-ċekk personali jew kellha bil-bank draft, all right, jew b'xi ħaġa oħra, all right, bil-kax m'għattix, ta' għaliex m'għattix, għax jekk tiġi għandi bil-kax, nibgħat tkellem. Toqox ta' jgħi għax sa' xartelef il-gvern jaċċetta, Mario Fenek, ek tiġiħ bil-kax, ma jaċċettax. Jifiri, titħajrux, tiġu tużaw il-servizzi tagħna, all right, jekk tiġi bil-kax. Bil-kax, no way. Skużani, apoloġija, għalla volja liġi t-tik id-dritta ta' sa' xartelef, kax, pero il-kumpanija da' forte, limited, ma taċċettax, all right, illi bniedem joħroġ għaw iħallas deposit jew parti mis-somma jew somma kollha bil-cash. Aħna ma naċċettaw. Laqqas sa 10,000, laqqas sa 9,000 sa zero. Cash ma jeżistix u għaliex għax ir-riskju huma kbar, all right, l-analiżi jkun ħafna ikbar li rridu nagħmlu wara, all right, ara ma taħsibx li aħna s-servizz li nagħtu. All right, naħseb
aħna nagħtu wieħed mill-irħas servizzi għax-xogħol li rridu nagħmlu, all right, biex nitħallsu. Irridu nimlew formoli kemm min qed ibih, hekk min qed ibih hija kumpanija nitorbu informazzjoni fuq id-diretturi tal-kumpanija, obbligati bil-liġi u bl-FIU, all right? Hekk min qed jixtri mal-mara anka rapport tal-mara rridu jekk huwa PEP, all right? Politically exposed person. Irridu nkun nafu iktar, irridu nittegjawh, irridu nagħmlu riċerki fuqu, irridu niċċekkjaw hekk l-isem tiegħu u wiex flista, all right? Li hija provduta fuq websites, all right? Hemm ħafna, ħafna xogħol xi jsir. Jiena sa fotokopi ta' ċekk ta' deposit nitlob u fotokopi ta' ċekk jew bank draft, whatever it is, all right, tal-final payment. Inkun irrid fuq dawk qed ngħidlek x'irridu aħna bħala aġenti u obbligati bil-liġi, all right, u l-ebda notar. U kull notar li hawn f'Malta ħajaqbel miegħi għax aħna responsabbli, daqs kemm hu responsabbli n-notar, all right, biex din l-informazzjoni u mbagħad darba fis-sena rridu nikkompaljawha x'tip ta' klijenti kienu, kemm kellna PEPs, politically exposed persons, u x'tip ta' hekk, u x'tip ta' hekk, u joħroġ analiżi, id-daforti kellha tqabbad kumpanija separata, mhux interna, separata, kumpanija serja ħafna biex tagħmlilna daw l-analiżi, all right, blestitinna formuli għandna kollox. Courses, all right, direttament, biss fuq money laundering. Fotokopi tal-ID card, fotokopi tal-konvenju, fotokopi tal-kontratt, fotokopi tal-ċekkijiet, jekk hija kumpanija jridu kopja tal-memorandum and articles, irridu literalment kollox, biex dan nkunu nistgħu nikkompajljaw darba fis-sena fil-fatt. Għadda kif daħħalniha il-ġimgħa l-oħra, all right, il-rapport tagħna tas-sena 2020, l-analiżi tat-transactions kollha li kellna. Kemm f'beħħ kif ukoll anke fuq kiri. Anke fuq kiri. Irridu kopja ta' tal-kuntratt, ID cards, all right, kollox, all right. 500, qed tikri bosta 500, m'hemm bżonn tagħmel ċekk speċjalment ikunu barranin ma jkollhom checkbook daw. Hemmhekk naċċettahom fejn jidħol. Bih ma naċċettax assolutament xejn cash. Kiri 500, 800, 700, all right. Il fuq minn hekk nippretendi li bniedem ikollu ċekk jew xi transfer jew bank transfer, whatever it is, all right, Revolut, basta ma narawx il-cash importanti. U ta' dawn jieħdu wkoll kopji ta' transazzjoni. Ħalli jekk niġu investigati, all right, ikonna kollox indettal kull transazzjoni. Issa, jekk inti intik il-formula biex tibna u tikdeb fuqha, at the end of the day, hemm il-ferma tiegħek fl-aħħar u inti responsabbli ta' dak li ktibt. Għax jien għalija. Jekk inti tgħidli għandek business tiegħek jew għandek business tiegħek u li tgħidli taħdem ma' Ċikku jew ma' Peppi jew ma' din kumpanija, jien mhux ngħidlek tieni kopja tal-contract of employment għax il-liġi ma tgħidlix biex nitlobilek. Issa jekk inti tikdeb u tferma li l-karta li t-tifferma u jekk inti tiċħa t-tifferma jiena fid-dritt bil-liġi u għalla ħares li rrit l-rapporta li l-FIU un bati kontet jawkuma, all right? Daw kolla kolmu li għara kem semmejt formu li qabel ma kienux jeżistu. Qabel t-murant notar, all right? Għandek il-venditur, il-kumpratur, jekk hemm sensar, hemm sensar, jew aġent, alright, kiteb il-konvenju, ġeneralment kien inkiteb bl-idej, mbagħad bdiet bit-typewriter, u mbagħad waqgħna fil-computer, alright, inkiteb, jipprintja xi kopji,
Alright? Jippinta kopja wahda, kulħadd jifferma u jagħmel fotokopji tal-oriġinal. U waffqet l-istorja semmek. U l-aġent, il-venditur jiffirma il-karta tal-aġent. Fejdan qed jobbliga ruħu li mal-kuntratt iħallsu. Qabel konna naħsu sem punto basta, kollox lest, kulħadd mor id-dar f'happy u ġieli f'nofsija għamilna konvenju. Illum li aħna biex inqasru l-ħin ġeneralment qabel il-konvenju nagħmlu meetings kemm mal-venditur jekk hu possibbli u mal-kompratur ħalli jimtlew il-formula qabel. Jimtlew il-formula qabel ħalli għandak il-notar ma jkunx hemm għax il-notar. Ħaġġalkom tagħmlu l-istess kemm il-venditur u kemm tittarġgħu tiffermaw. Kważi formuli identiċi bħal ma ntikom jien daw għan-notar u obbligati bil-liġi li jagħmlu għadha u bl-FIU. Jiġri daw qed tagħmel kważi kollox doppju fotokopis tal-ID cards u fotokopis taċ-ċekkijiet u l-declaration of funds tal-partijiet kollu għakki kumpanija memorandum kopja tal-memorandum and articles u fotokopis tal-ID card tal-diretturi. Alright? Jiġifieri, daw kollha żdiedu u żdiedu fejn qabel konna noħorġu konvenju, ġeneralment ġiex karti jew tliet karti, kemm jista' jkun twilja konvenju, ħalli għal konvenju llum bil-kondizzjonijiet li jagħmlu bħall-komun speċjalment toħroġ bi-ktieb, alright, tixtri bih garax ta' 50-60,000 ikollok konvenju uħxon 30 paġna. Għax dessa ġenerazzjonijiet kollum tagħna. Qabel kienu qbatt, ġiex paġni kollox, li rieħat, alright, imisma hemm, iħares lejn nord, fuq dit-triq, bla bla bla, joġġo kumpless, ta' erba' solari, għad fil-ground floor level, għall-argument, jew minus one, alright, għandek il-konfini lesti, alright, u l-kondizzjonijiet subject to bank loan, u subject to ek, u subject to permits, u mxejna, ġiex paġni kollox. Illum kondizjoni tal-komun, Geek Lore Association, u t-tabelek, u t-tabelċek, u servitujiet, u kollox. Iwa, ħabib tagħna. Illum tixtri garax, u tixtri lokanda, ek teħ il-valuri, naħseb l-istess karti, irdu l-istess karti. Jiġifieri iva, jisek xrajt lokanda, imma xrajt garax. Għax il-liġi hekk tobbligana li nagħmlu u niġu ċċekkjati u l-multi huma kbar. U speċjalment fis-sitwazzjoni li qegħdin f'Malta bħalissa fejn issue bħal dik. Issue ta' money laundering, issue ta' FIU. Hija xi ħaġa red hot għall-inqas jienek nikkonsidra red hot, jien irid noqgħod attent sa checklist għandna, checklist biex nara lid-dokumenti kollha għandna checklist diġitali għamil tal-fotokopji tiegħi għadhom hemm bżonna sa checklist biex żgur kemm jista' jkun. Alla volja hemm id-dritt ta' żball uman nippruvaw ukoll nevitaw anke żball naturali li bniedem jew. Fit the end of the day, aħna m'aħniex perfetti, żball jien jgħidu u dik insejnija affarijiet li jiġru. Le illum kulħadd huwa responsabbli għax-xogħol tiegħu. U hekk hawn xi ħadd jaħseb li hawn xi aġent tal-affarijiet tiegħu ta' jiġifieri aġent ngħidu fil-mister. Alright? Ara ma taħsbux ta' dawn l-ispejjeż overhead til-kumpanija li qabadna oqgħod fuq il-kelma tiegħi mhijiex b'xejn. Alright? U ma nippretendix li tkun xejn għax toffri servizz illi mustan uqod niddejaq najt, ma naħsibx li wahedna konna kapaċi namlu. U daw, jispeċjalizzaw
għax ix-xogħol ma jafx jew wara rentu dawk id-dokumenti kollha, iridu jsiru searches fuq il-partijiet kollha. Websites nara dak li sema kuxi għat emmek, nitċekjaw fuq dak il-bniedem, nitċekjaw fuq dak il-bniedem, u dar joħroġ rapport. Kull konvenju, kull konvenju, għas kontrat, kull konvenju, ġifir jekk il-kontrat jaqa, jekk il-konvenju jaqa, daċxol u l-spejjes ikunu ntefqu għal xej. Għax aħna obbligati li aħna mal-konvenju irridu namlu daw l-affarijiet kollha u hemm xi ħaġa li ma ddoqx għaj dak għandna software fejn daħlu l-informazzjoni u jekk dan livell jiġi fuq l-aħmar aħna obbligati billiġi li nrapportaw di transazzjoni. Obbligati billiġi. Qabel kon naħsibha xi ħaġa ta' ċajdi jew xi ħaġa mhux daqshekk serja. Illum minħoss għalla volja qabel kont ħadd korsijiet ta' fuq għadi għax soqgħod iddejjaq ngħid. Meta kont ma' kumpaniji oħrajn, kumpaniji stabbiliti, all right, daw kienu diġà għamlu l-homework. Però ma naħsibx il-messaġġ mhux il-messaġġ ma wasalx tax il-kumpaniji li kont magħhom jinkrew waħda minnhom partikolari kienet ġiet mikduma jiġifieri. L-FIO kienu għamlu investigazzjoni u eħlu multi, u l-multi mhux kasta multi biss li kienu jammontaw għal l-luf kbar ta' euro, imma kien hemm każ illi jista' jkun illi wieħed mid-diretturi jaqa' kompliċi għax ta' hekk tispiċċa, jekk ma tixtu ċertu informazzjoni tajba. L-FIU ta' kozak li tkun kompliċi biex bniedem jagħmel money laundering. Tispiċċa kompliċi u int ma tafx xejn. U din kumpanija kont magħha żgur li huma ma kienu jafu xejn, speċjalment dal-bniedem partikolari. Alright? Imma niftakar konna morna korsi sant avukati u ħatnija ta' bis-serjetà. Però mbagħad il-medja kif illum fejn tidħol tal-każ ta' money laundering l-affarijiet ġew iktar ċari, anzi mhux there is proof illi if you temper with these things, jekk tilaq magħhom dal-affarijiet, il-konsegwenzi huma serjissimi. Serjissimi fejn jistaħlu l-ħabs, fejn jiset jiġu akkużati, fejn jisħajitlu l-ħabs, all right? Għax la hemm il-provi. Iċ-ċansis huma li daw iridu jitlu l-ħabs, all right? U daw mhux affarijiet li niċċajtaw. Jiena żgur ma niċċajtax waħhom fadalli 4 ħajja. All right, dan inkwiet żgur ma rridux u m'iniex interessat. All right, m'iniex interessat. M'iniex tib ta' bniedem illi nagħmel għal saq il-ħin kollu rrid ikolli l-miljuni. L-ikbar rrid jiena rajt nies imutu f'idejja, il-ħajja hija qasira. Niftakar il-tsijuwi, all right, il-tsijuwi kien jgħid life is beautiful. U kien bniedem sta bene u sta bene sot, però li kellu l-ebda one cent li kellu ma seta' jibdillu id-destin tiegħu. All right? Kien jgħid life is beautiful. U taf meta napprezzawhom dawn l-affarijiet, meta nindunaw illi life mhux se ngawdu iktar. Life is what you make it, vera u ħafna nies jippruvaw jibdulek il-way, li tkun strong, bidem ta' prinċipju, all right? Ma tagħmilx għal żaqqek, għax laqqas il-ġiżrana l-aċċurket li għandek f'idejk, żgur minti sa tieħdu miegħek. Żgur. Jiena rajt nies mitu f'idejja, nies ta' ċertu valur finanzjarju jiswe għandhom net asset values kbar, all right, net asset values kbar, all right, laqqas il-ġiżirana u l-alloċ
li kien juża kuljum lejlu nar fideħ ma miegħu. It's not the point, I'm really not interested. Mela, is-seba qed 28, ħalibda biex nagħlaq, nisperaw illi weġibtek, Sinjur, iwa, u qed tibqgħu serin bla kif għandna serin naħseb ħajsdidu iktar il-karti, ħajsdidu iktar il-karti u s-sitwazzjonijiet. Nibda biex nagħlaq u nfakkar. Jekk tafu lil xi ħadd jixtieq ibih il-proprjetà tiegħu, tafu lil xi ħadd li għandu proprjetà għall-bih u tixtieq tibqa' anonimu, idħol www.maxforte.online. U bdiet il-website inkol ma ddaħħal l-email address tiegħek. L-email address tiegħek aħna nafuk. Bl-email address tiegħek jista' jkun l-email address tiegħek xyz@gmail.com jew @hotmail.com jew @yahoo.com whatever it is. Ma nafux tal-mien. Għandek kull ma rridu telefon number tal-owner, telefon number ta' ara li jkun l-owner biex nemsa li ċempillu ta' hemmhekk tara tabella bi sticker ha ta' aġenzija ta' Daforte. Ma tħux il-numru tal-aġenzija ta' Daforte. Il-numru tal-owner. Għax taf kemm ikonna minnhom daw jaraw for sale sign. Vera għaw ċertu aġenti li jagħmlu just for sale u jagħmlu n-numru tagħhom li skop huwa biex bliedem jaħseb li huwa l-owner. Alright? Naqtawhom daw l-affarijiet l-aħwa. Aħna ma nagħmlux daw l-affarijiet u xorta għaddejjin. Alright? Nagħmlu ifhimni. Jekk ma tarax qabel il-problema ħad iġi kwara l-problema. Ara li kun intelefon number ta' owner, ta' jdinna xini dar, jew biċċart, jew kommerċjali, alright? U ta' jdinna l-villaġġ li mhu. Jinna f'Ħamrun raħal ġdid, Viktorja għawdex, l-imġar għawdex, jew l-imġar Malta, ta' sek biss. Aħna nibatulek email. Fejċevejnija, aħna nċemplu dak il-numru li battinna. Nipprovaw nikkonvinċu is-sit biex il-listja magħna dar fuq Open Agency Agreement, agreement illi m'intix marbut, jiġifieri mhux marbut magħna biss, inti tista' tbiħħa inti, tista' tillistja ma' ġenti oħrajn. M'għandekx problema, aħna nitħallsu biss jekk inbijaw aħna. Aħna nitħallsu biss u narġa' nirrepeti biss jekk inbijaw aħna. Jekk ma nbijax aħna, jew kellha aħna ma nieħdu assolutament xejn. Alright? Jiġifieri aħna fuq Open Agency Agreement. Alright? Nikkontattjaw is-sit. Ġeneralment iva jaċċettaw għax aħna għandna ħafna klijenti, alright, li qed ifittxu proprjetajiet partikolari, alright. Umur nillistjawha kif nillistjawha nibatulek email oħra fuq dak l-email li battinna, alright, fi aħna l-listjajnija u nibatulek link tal-proprjetà biex inti tidħol tara fil-website u din għamlu aħna. Għax inti jekk kont taf għall-proprjetà u tidħol fiha tinduna tara r-ritratti tinduna li hija dik il-proprjetà. Alright? U mbagħad tipprova nbijawha jekk ma nbijawx aħna nimbagħtulek xorta u ngħidulek dik il-proprjetà nbiegħet. U inti tista' tiċċekkja da għax inti numru tas-sit inbattulna. Alright? Jiġifieri u taf. Jekk kont taf is-sit. Taf mhux id-Daforte bieħa, però kien bjaw aħna nibatulek email, inilek bejna aħna, alright, il-kuntratt sa jsir 6 xhur oħra, ħanarġgħu nafżawk, u dakinhar tal-kuntratt jissarraf iċ-ċekk taddiju mejn tlieta, u jew intu klażla tista' tiġi għall-flus int. Jekk tixtieq tibqa' anonimu, mhux problema ta' xejn, anonimu ħatibqa' u nibatulek il-flus. Via PayPal. PayPal. Tista' tiftaħ account, free of charge, alright?
tiftaħ account fuq l-email address tijak, nibbatu l-ek il-flus, ġo PayPal, u PayPal jibbatuhom direttament fil-bank account tijak. U għal daqstant, inti tibqa anonimu. Alright, jiġifieri serraħ rasek. Mela, nfakkar li repetizzjoni ta' dan il-vlog tal-lum, ħassibuh fi ftitji moħra fuq il-YouTube channel. Kemm tadda forte, alright, kemm tadda forte, u kemm tiegħi personali fuq il-YouTube channel, inħeġġiġkom biex tibatuli. Ejja, kooperaw, fimni, imma semmix ismijiet hawnhekk, ibat li trid dimenti nibqgħu fuq is-suġġett. Alright? Jiena nsemmih u nispjega fuq. Ibatuli il-kummenti tagħkom, il-problemi tagħkom, il-sitwazzjonijiet li għandkom jew li kellkom fuq. Tista' tibatulna email fuq vlogvlog@daforte.com. Tista tibatulna fuq il-Facebook page tagħna tad-da forte. Tista tibatu fuq il-Facebook page tiegħi ta' Mario Fenek, alright, issibuni hemmhekk. U tista tibatulna WhatsApp, illum sar popolari dal-WhatsApp, inkredibbli kemm hu popolari dal-WhatsApp. In-numru tiegħi personali huwa 79 79 44 56 4 4 5 5 6 6. Naħseb wieħed mill-iktar numri faċli u li faċli biex tiftakru, alright, li jew 7 9 79 44 5 6. Ibatulna u aħna żgur dement li tkun fis-suġġett niddiskutu is-sitwazzjoni u problema li għandek fil-vlog li jmiss. Is-serata t-tajba nixtieq nistidinkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin fis-seba' u nofs ta' flaxija nhar l-erba' li ġej jekk ma jinqala xejn, alright, għal l-edizzjoni numru 13, alright, u nselmilkom u llejl it-tajjeb. Grazzi.